Juventus Club Vinomore Kirkara, Juventus wieħed Chelsea xejn. Għandna ma l-Kristjan hawnhekk. Għalu kemm segwa l-logħba hawnhekk ġewwa l-klabb tagħna. Kristjan, jiena fl-opinjoni tiegħi, il-Juventus illum labu l-logħba li kellhom jilagħbu. Daru ħafna ħjar milli fil-lig Taljan. Għandna pjaċir narawhom jilagħbu, labu l-logħba li kull naħseb supporter Taljan tal-Juventus huwa jistenna li jara mill-klabb tal-Juventus, ġiet ir-rebħa, il-plejers labu tajjeb, defender tajjeb ukoll. Nispera li jkomplu fuq l-aħħar logħba li rajna llum biex bekk ovvjament nibdu biex naraw il-tim tal-Juventus. Emmur il-qoddim kemm fil-League u kemm fil-Champions League. X'taħseb mill-fatt li Allegri beda lil Bernardeschi u ħalla l-King Bank, naħseb kienet daqsxejn deċiżjoni kurjuża jiena. Naħseb xi kultant ma' Allegri huwa naqas fil-deċiżjoni tiegħu. Stennejna li forsi kien jidħol forsi fit-teleħaf, jew iktar qabel milli fil-daħal. Naħseb fl-aħħar mill-aħħar ir-riżultat tal-Allegri reġa' wara r-riżultat tajjeb għax ovvjament fl-aħħar mill-aħħar huwa importanti li rbaħna. Però naħseb stennejt li jidħol mqar fil-bidu tat-tieni ħaf li jidħol kienu. Speċjalment ma tantx kien ngħidu ponta daqshekk. Eżatt. Bura, eżatt. U wara il-flus kollha l-intefgħu fuq. Jiena punt pożittiv immens, illum rajtu kienet id-difiża kienet kompatta ħafna biex tikkumenta dwar dan. Difiża jien personalment ma nagħmilx li joqgħod jilagħbu ħafna wara, dik l-istaġun li ħorrajni tiġri ħafna u żballi kienet kompatta fl-aħħar 10 minuti daħal Kellini wkoll biex jkompli jagħla l-Lukaku il-komplement tal-attakk ta' Chelsea u ħalla l-frotti, veru. Ekku. Kristjan, ikolli nsaqsik għal rata llum, x'tihom minn wieħed sa 10 Juventus, u għaliex? Naħseb overall taw qalbhom taw prestazzjoni tajba ħafna, naħseb 9 jew 10, naħseb jagħmlu. Issa jom furmat. Għax iddefendew tajjeb, kien hemm ftit drabi fejn Chelsea tantaw xortihom li jxottjaw lejn l-asta, l-attakk kien tajjeb bil-diffikultajiet kollha li għandna u ġilgow ta' Chiesa ġifieri naħseb marra tajjeb ħafna. X'tixtieq tara issa mill-logħba li jmiss kontra Torino, d-derbi hemmhekk ta' Torino. Nisperaw nirrebħu, ovvjament. Prestazzjoni tajba wkoll biex nagħmlu għax li kellek prestazzjoni tajba meta r-riżultat jiġi diffiċli, però kif nilagħbu kif nagħmlu llum il-ġurnata, kif nagħmlu llum naħseb li r-riżultat jiġi awtomatiku. Grazie ħafna Kristjan, narakom fil-video li nisketta. Grazie.